Struttur tal-Azz Ingliż qed jaffaċċja talba ta' estradizzjoni lejn Malta dan biex ikun akkużat bil-qtil involontarju ta' żewġ bugħaddasa. Il-każ imur lura 17 ta' Ġunju tas-sena l-oħra meta Larissa Hooley ta' 48 sena u Nigel Haynes ta' 59 sena mietu waqt li kienu qed jgħodsu fl-inħawi ta' Dwejra. L-istruttur Stephen Martin ta' 55 sena kienet jgħodos ma' 8 ħbieb għaddasa oħra meta seħħ il-każ. F'kummenti mal-ġurnal Mail Online huwa fisser kif Hooley li kienet ukoll is-sieħba tiegħu niżlet minn 49 pied għal 114 pied taħt l-ilma mingħajr twissija. Allarmati b'dan Nigel Haynes u bugħaddas ieħor bl-isem ta' Jeremy Coster niżlu warajha biex jassistuha. Iżda hija tilfet ħajjitha mumenti biss wara li tellawha mill-baħar. Aktar tard l-istess Haynes ukoll instab mejjed fil-baħar. F'Malta Martin qed jaffaċċja diversi akkużi fosthom li kien negliġenti fl-obbligazzjonijiet tiegħu li ħares il-grupp u li jiċċekkja l-kundizzjonijiet tal-baħar qabel l-azza. Minkejja l-interrogazzjoni immedjata wara l-każ, l-akkużat ma kien sema xejn mingħand il-Pulizija qabel fis-7 ta' Lulju li għadda kien arrestat fuq mandat ta' arrest Ewropew. Imħallef Ingliż approva l-estradizzjoni ta' Stephen Martin skont trattat bejn iż-żewġ pajjiżi. Madankollu deċiżjoni hija suġġetta għall-appell quddiem il-Qorti Superjuri tal-Ingilterra.